Inawgurat uffiċjalment Learning Hub għal persuni b'diżabilità fejn silem segretarju parlamentari għad drittijiet ta' persuni b'diżabilità u anzjanità attiva Justin Caruana. Dan il-proġett se jkun qed jagħti taħriġ holistiku lil persuni b'diżabilità li attendu dan iċ-ċentru. Dan il-proġett se jitħaddem permezz ta' koordinazzjoni bejn 3 programmi minn 3 entitajiet ewlenin differenti tal-Gvern li inkludu l-Aġenzija Support, l-Awtorità ta' Malta tal-Komunikazzjoni u l-Korporazzjoni għat-Taħriġ u x-Xogħol. Bekka l-ewwel darba l-Aġenzija Support se tkun estendiet is-servizzi tagħha f'Għawdex. Dwar il-programmi f'dan il-Learning Hub hija spjegat li min-naħa tal-Aġenzija Support ser ikun għaddej taħriġ fuq ħajja indipendenti għal persuni b'diżabilità. Min-naħa tal-Korporazzjoni ta' Taħriġ u x-Xogħol ser ikun għaddej taħriġ ta' Sheltered Employment biex jgħin il-persuni b'diżabilità jidħlu fid-dinja tax-xogħol u diġà hemm employers li lesti jipparteċipaw fil-programm. L-Awtorità ta' Malta tal-Komunikazzjoni se tkun qiegħda tagħti taħriġ fuq it-teknoloġija diġitali dan biex aktar persuni b'diżabilità jintegraw fis-soċjetà minn kull aspett u jgħixu ħajja ta' kwalità. Is-Segretarju Parlamentari temmet b'diskors favur opportunitajiet indaqs lil kull persuna b'diżabilità fuq livell nazzjonali kemm dawk li qogħdu f'Għawdex kif ukoll Malta. Bħalissa tisiru l-intervisti għal 80 post ta' xogħol għal persuni b'diżabilità u ċin.